Marija, xebba żagħżugħa minn Nażaret, tarset ma' ġuvni bil-għaqal jaħdem ta' Massuraxxa. Kien jismu Giuseppi minn nisel ta' David ukoll mill-Galilea. Iżda qabel ma marru joqogħdu flimkien, Marija ħarġet ilha. La tibżax, Marija, għax insi f'grazzja qudiem Alla. Ara, int se tnissel iben fil-ġuf, u semmih Ġesu, u jkun iben kbir u jissejjaħ bin il-oli. Kif ikun dan? La darba ma narafx raġel. L-Ispiritu Santu jiġi fuqek, l-qawwa tal-oli tixħed id-del tagħha fuqek. Il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xirita wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur tqala. Għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Ħajsir minni skont kelmtek. Dak l-importanti. Rajta wara tistahila. Dak il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet fil-belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Eliżabetta. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Minn fejn ġieni dan? Li sidi tiġi għandi. Għaxara, malli smajt fil-nejja leħen it-tislima tiegħek, it-talbija li għandi fiħdani qabżet bil-ferħ. Iva, kimja dik li jemnet li seħ kull nobat jgħidil għal-mulej. Ruħi tfaħħar il-favor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisa li sejjaħ li ħinja. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis u l-isem tiegħu.
Nsaqlok ħajtalaw biex idaqqu, ja? Trumpet. Dak iż-żmien Ċesare Awgustu ħareġ digried biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Kulħadd mar jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. ċem sabiħ, ċem il-wajsa. Issa jiġi bżax issa. Stenna naqa. Issa jiġi sellimlek bżax. Fin ġeċ l-unzjata, fin kien. Emmek? Giuseppi mill-belt ta' Nazaret, mill-Galilea, tala Betlem fil-Ludija, għax kien minn nisel ta' David. Mar jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu, li kienet ila. ċara li meta kienet hemm Marija għal-ilha żmien biex Jiddispjaċini għalikom, il-lukanda mimlija. Jekk tridu, nista' noffrilkom qar tal-bejjem. Mhux bot minn hawn. Ejjew
U għax ma kienx hemm post fil-lukanda, Marija weldet lit-tarbija ġoħar. Fisqietu u medditu f'mastura. F'dak l-inħawi kien hemm xirajja qassa mal-merħliet fir-raqba tagħhom bil-lejl. Derilhom anġlu u l-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Qed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għal poplu kollu. Illum fil-belt ta' David tweddilkom Salvatur, li hu l-Messija. Bħala sinjal issibu tarbija mfisqija u minduda maxtura. Meta għadranċi għawlew, ir-raja telqu lejlar biex jaraw bajnejhom x'għalilhom ħanġu. Għadu magħhom rigali u sajbu mhux ftit meta sabu t-tarbija. Sellula u adorawha u faħru lill-Alla kull maraw u semgħu. Ġesu twilet Bethlehem, xi maġi mill-vant deretilhom kewwa u huma ġew Ġerusalemm biex jaraw ħelad ġdid. Quetzalcoatl, Melchior, Baltasar u Gaspar.
jabu magħhom regali ta' der, ċens u mirra. Masa da masa ya. Lagom. Proset tassew hija. Thank you. Proset. Thank you.